Blajnuna tal-qed nibdew dan iż-żmien għażiż li nsejħulu l-Avvent. Il-kelma Avvent ġejja minn kelma Latina, kelma Rumana, Adventus, li kienet tintuża ħafna fi żmien l-Imperu meta l-Imperatur kien ikun ġej lura minn xi gwerra, iktar u iktar jekk ikun rebaħa, kien jibgħat messaġġiera qudiemu jgħidu fir-raħal fil-belt fejn ikun se jidħol Adventus, Adventus, ġej, ġej, ġej. U n-nies joħorġu ferħanejn għaliex għax jekk l-Imperatur ġej rebbieħ, ħafna drabi bil-priża warajh b'dak li jkun qabad, b'dak li jkun seraq, b'dak li jkun ħakem, in-nies se jgawdu, in-nies se jieħdu xi ħaġa. Allura l-kelma Adventus tfisser stennija ta' xi ħaġa sabiħa. Si aħna llum nistgħu nqabluha mal-istennija ta' ħajja ġdida, mal-istennija ta' tarbija. Hekk meta ppruvajt nfittex ftejt immaġni li ngħixu fil-ħajja tagħna ta' kuljum ta' stennija, kull ma jmur dejjem iktar insibuha diffiċli. Għax illum ma tistenna xejn, l-lum ta' fasbuttuna u jiġi kollox. Tant illa ħafna drabi minħabba fekk m'għadniex kapaċi nistennew. Ara x'jiġri meta tistenna riżultat. Riżultat ta' eżamijiet mediċi kif naqgħu fil-paniku. Ara x'jiġri meta hemm xi ħaġa li mhix riżolta, ma sibniex soluzzjoni għalija, kif niġġennu. U rridu dak il-ħin, jista' jkun dak il-ħin, għax m'għadniex kapaċi, m'għadniex nafu nistennew. Allura l-immaġni tal-istennija ta' tarbija inħoss li tista' tgħinna ddaħħalna fl-esperjenza ta' xi ġifieri tgħix l-Avvent. Nistennew xi ħaġa sabiħa. U fil-fatt kien hemm mara, kien hemm persuna li din l-esperjenza għexitha proprju b'dan il-mod. L-Avvent għexitu proprju fl-istennija ta' tqala. Fl-istennija ta' tarbija li kienet ġejja, fl-istennija tal-Messija. Interessanti ħafna x'il-Vanġelu u anki t-tieni qari li smajna ixebħu din il-ġrajja tal-miġja ta' Ġesu ma' ħwejjiet straordinarji, ma' katastrofi naturali, ma' terremoti, ma' taqlejb fl-univers li jsejr li jseħħ għaliex hija xi ħaġa kbira, xi ħaġa kbira. Xi ħaġa li taħsdek kif ħasdet u kif ħasat id-dilluvju li għamel Spanja ftit ġimgħatilu, ftit xurilu u għarraq ħafna nies, kif tista' taħsad bidu ta' gwerra, ma nafx aħniex konxji imma qegħdin fit-tarf fix-xifer ta' gwerra, u speċjali f'dak li qed jiġri fil-Vant Nafsani. Tiġri xi ħaġa kbira li tbiddel u tqalleb għal kollox il-ħajja tagħna ta' kuljum. U Ġesu qiegħed jistedinna biex ma nkunux aljenati. Biex inkunu moħħna hemm issru u jitolbu l-ħin kollu biex ma nistordux. U għandna ħafna affarijiet jistorduna. Ġesu fil-Vanġelu jsemmi li jistordina l-ikel u x-xorb żejjed. U fil-fatt veru. Imma mhux għax nieklu ħafna u nixorbu żejjed, huma simbolu tal-kumdità. L-ikel u l-kumdità tistordina. Meta aħna nfittxu l-kumdità u minn għalina qed ngħixu fil-kumdità u nibqgħu nitħabtu biex inkunu komdi. Skużawni. U nitħabtu biex inkunu komdi, nispiċċaw biex ngħixu aljenati, storduti. U nitilfu s-sens ta' dak li qegħdin ngħixu, is-sens veru tal-ħajja. Marija hija l-ikona tal-istennija. Hija x-xempju tal-istennija u aħna intom għandkom il-grazzja li tgħixu l-ħajja nisranija taħt il-patroċinju bħala dixxiepli ta' Ġesu ma' Marija, l-ewwel dixxieplu. Għalhekk hawn l-istatwa ta' Marija Bambina barra min-niċċa tagħha. Il-Bambina ma toħroġ biss min-niċċa fil-festa biex nagħmlu festa bija u nerġgħu ndaħluha biex tistenna sena oħra nġew. Le, il-Bambina qiegħda hemm għax hi l-ewwel dixxieplu ta' Ġesu u aħna rridu nħarsu lejha mhux biss fi żmien il-festa, anzi fil-bqija tal-ħajja ta' kuljum, ġurnata waħda wara l-oħra, inħarsu lejha biex tgħinna kif inkunu veri dixxiepli ta' Ġesu, biex tgħinna nitalmu verament nistennew. Kif stennit Marija? Kif kienet il-ħajja ta' Marija? Kif għandha tkun il-ħajja tagħna, il-parroċċa iddedikata lilha? Il-ħajja ta' Marija l-ewwel qabel kollox kienet fid-dawl ta' smieħ tal-kelma ta' Alla.
Awnej il-qaddejja tal-mulej. Ħajkun minni skont il-kelma tiegħek. Marija li tisma' l-kelma. Il-Kristjan, il-Nisrani li ma jridx jgħix aljenat, il-Nisrani li jistenna, il-Nisrani li jgħix l-avvent, li jrid jgħix l-avvent fil-milja tiegħu, irid ikun bniedem li jisma'. Tistenna jfisser toqgħod attent biex tisma'. U x'tisma'? Daqs kemm nisimgħu ħsejjes, nisimgħu il-kelma. Il-kelma ta' Alla. Alla li jkellimna. Alla li jkellimna fil-quddisi ma mhux biss. Alla li jkellimna kull darba li aħna niftħu l-kelma tiegħu, l-iskrittura fil-laqat u diversi esperjenzi tal-laqat tal-kelma tal-Alla fir-raħal tagħna. F'din il-parroċċa għaw diversi esperjenzi li ma rridux inħalluhom jintilfu. Kemm sabiħa dik l-espressjoni tal-profeta Samuel wara li jkellmu Alla. L-awtur tal-ktib ta' Samuel jgħidu minn dakinhar il-qudiem. Samuel ma ħallix, isemmuha kemm sabiħa, ma ħallix kelma waħda ta' Alla tintilef fix-xejn. Kemm il-kelma ta' Alla aħna nħallu tintilef fix-xejn. Il-kelma ta' Alla li tissemma li tixxandar u tisdoq minn fuqna bħalma li ma jisdoq minn fuq dar ta' papra. Il-kelma ta' Alla, Marija kienet il-mara li tisma'. Marija kienet il-mara li titlob. San Pawl fit-tieni qari li smajna qalilna għamlu xi ħaġa iżjed. U għalhekk matul din qudiesa u matul l-avvent kollu li ġej fuqna ser nitolbu s-salmi fil-Knisja. Għamlu xi ħaġa iżjed biex nkunu iktar attenti, nkunu konxji, nitkellmu ma' Alla fuq dak li jiġrilna, fuq l-esperjenza tal-ħajja tagħna, nirrisponduh fuq dak li hu jgħidilna wara li nkunu smajna l-kelma tiegħu. Imma Marija wkoll tilqa' lil Ġesu fija. Tilqa' lil Ġesu fija. U dak li qegħdin nagħmlu aħna llejla. Nilqgħu lil Ġesu fina permezz tal-kelma fuq kollox permezz tal-Ewkaristija. Tilqa' lil Ġesu ħaj. Aħna nsiru bħal Marija. Aħna nsiru persuni li nġorru fina lil Ġesu. U din xi ħaġa kbira. Mhux sempliċement għax nitqarbnu, imma jekk dik itqarbina, jekk dak il-ġisem u d-dem ta' Ġesu verament jitħallat ma' kull ċellula, ma' kull nervatura, ma' kull muskolu tal-persuna tagħna. Hemmhekk verament aħna nsiru bħal Marija, nies li jġorru lil Ġesu, nies li jerfgħu lil Ġesu. Fi kliem ieħor Ġesu ieħor. Ġesu ieħor, l-avvent, l-iskop tiegħu dan iż-żmien tal-istennija, l-iskop tiegħu mhux għajr li aħna ninbidlu ftit ieħor f'Ġesu. U Ġesu jinbidel ftit iktar fina, f'kull wieħed u f'kull waħda minna. U għalhekk tiġi ċċelebrata l-Ewkaristija. Għalhekk niċċelebraw l-Ewkaristija kuljum, mhux biss kull nhar ta' Ħadd jew is-Sibt, imma kuljum. L-Ewkaristija hija dik l-esperjenza li Marija għexet mhux biss dawk id-9 xhur, imma anki wara insibuha fl-Atti tal-Apostli flimkien magħhom taqsam il-ħobs u titlob. Ej li tieħu tirċievi u ġġor lil Ġesu. Ejjew nitolbu lil Marija. Aħna li nħobbuha, aħna li għalini tant importanti biex tgħinna nixbħuha bħala disċipli veri ta' Ġesu, biex tgħinna ma ngħixux storduti u aljenati. Kemm niltaqgħu ma' nies, kemm niltaqa' ma' nies, mhux jien biss anki intom, illi jinħasdu minn marda ma' ħasda kbira, jinħasdu minn mewt, jinħasdu minn diffikultajiet, imma jinħasdu bil-kbejr, tgħidu li minn ma jinħasad xiwa. Il-kol kemm aħna ninħasdu, imma hemm ħasda u ħasda. Hemm ħasda ta' min jaħseb li qatt ma ħajġrilu xejn. Hemm il-ħasda ta' min stordut waljenat, hemm il-ħasda ta' min jaħseb illi il-ħajja tiegħu se tkun ħajja ta' kuntentizza kontinwa. Hemm ħasda u ħasda. Ejjew nitolbu lil Mulej biex jgħinna ninħasdu iva, imma bit-tama. Ninħasdu bit-tama. Għaliex? Għax aħna għandna ċertezzi, għandna ċertezza ta' Ġesu, għandna ċertezza ta' Marija, għandna ċertezza tal-kelma tal-Alla, għandna ċertezza tal-Ewkaristija, għandna ċertezza tal-karità, tal-imħabba ta' bejnietna.